tgħidli li issa int trid tħobbni u kemm il-darba tla' u erġa' ġej. Kemm nixtieq ninsa li modi forsi tnejn nerġgħu nkunu ta' xulxin. Niftakar issa f'dak iż-żmien meta konna ferħanin. Ftakar kull filgħaxija kemm qattajna sigħat sbieħ. Ftakar f'dik il-mixja twila fejn konna wedna li nsiru ta' xulxin. Ma nafx għalfejn ma tridx tweġibni nikteb il-ħerqa ma kollu għal xejn. Għalfejn trid tinsa li modi u ma tridx li nerġgħu lura f'dan xulxin. Niftakar issa f'dak iż-żmien, niftakar meta konna mawdin. Ftakar ftit mingħajr mistrija dak li wedna lil xulxin. Ftakar kemm inti swalija, ftakar kemm inti swalija u li għal dejjem nibqa' insemmik. Ftakar ftit kull filgħaxija kemm qattajna sigħat. Ftakar dik il-mixja twila, ftakar dik il-mixja twila fejn konna wedna li nsiru ta' xulxin. Ħaqqhom applaws hawnhekk, verament qatt ma kont intqajt magħhom. Qed jgħiduli li intom l-ewwel darba li fil-Eurovision Award Festival ħajkunu bħala boys biss. Interessanti, vuċijiet verament sbieħ u xi ħaġa ġdida wkoll. Grazzi ħafna tal-kontribut tagħkom ukoll f'dana il-ġurnata l-ewwel tas-sena l-ġbir għad-Dar tal-Providenza. Ejwa, aktar hawnhekk qegħdin jiżdiedu n-nies iktar ma jmur